twaqfet fil-bidu ta' din is-sena u tnediet pubblikament waqt il-Malta Agrifair il-Kooperattiva Maltija tal-Mos u n-Naċ biex tirrappreżenta u tħares l-interessi tar-raħħala u ta' dan is-settur. Il-President tal-Kooperattiva Darrell Grech qal li l-Kooperattiva se toffri servizzi lir-raħħala biex tgħinhom iħarsu aħjar il-bejjem u se torganizza aħjar is-settur b'tali mod li tibqa' tħares id-diversità tar-raħħala. Mill-ħalib tal-Mos u tan-Naċ isiru diversi prodotti fosthom ġbejnet u ġobon. Għalkemm qal li mhux kull raħħal jippastorizza l-ħalib, enfasizza li kull membru jagħmel testijiet spissi biex jassigura li l-bejjem tiegħu mhumiex iġorru mikrobi. Inti qed tippastorizzaħ il-ħalib u qed toqtlu ġifieri qed toqtol kemm il-mikrobi tajbin tiegħu kif ukoll il-mikrobi ħżiena. Issa r-raħħala tagħna jagħmlu mezz li l-ħalib jiġi ttestjat darba kull 15 minn tal-inqas għaspejjeż tagħhom sfortunatament, ġifieri dan sabiex nassiguraw lill konsumatur qed jieħu prodott li huwa fl-aħħar mill-aħħar tajjeb. Fil-fiera ltqajna ma' diversi raħħala. Christian Borch ilu minn meta kien żgħir irabbi l-baqar ma' missieru u għal dawn l-aħħar 20 sena ramal rasu. Għandu mal-100 baqra li kuljum jagħtuh ma' 3000 litru ta' ħalib. Għall-Agrifair tella 24 baqra l-kompetizzjoni. Kompetizzjoni tal-baqar li huma bojot u sewwet ngħidulhom Holstein, baqar bojot u homor li huma tal-ħalib ukoll u baqar li huma ta' razza Bran Swiss u baqar ukoll li huma ta' razza Jersey. U għal-Malta Agrifair, il-Federazzjoni Kaċċaturi Nassaba Konservazzjonisti nediet il-pubblikazzjoni Game Recipes from Malta, pubblikazzjoni ta' 30 riċetta ta' ikel tal-kaċċa li ħejjiet ma' 13 il-kok lokali, fosthom l-eqdem riċetti dokumentati fl-istorja mis-seklu 16. Komunikaw aktar għarfien u edukazzjoni f'dak li rigwardja il-kaċċa sostenibbli kif ukoll nużaw il-pożittività tal-kċina l-element kulinari komunikat fil-ktieb bħala narrattiva għall-interess u t-tjubija propju tal-kaċċa sostenibbli. Il-Malta Agrifair se tibqa' miftuħa sal-ħadd fil-għaxija.